Fil-Parlament tressaq l-ewwel qari tal-abbozz ta' liġi dwar id-dipendenza fuq id-droga. Lan tal-abbozz huwa li jkun hemm trattament u mhux priġunerija. F'konferenza tal-aħbarijiet aktar kmieni matul il-jum il-Ministru tal-Ġustizzja Owen Bonici spjega kif dan l-abbozz qed jesiġi li min jinqabad f'pussess ta' droga l-użu personali u fi kwantitajiet żgħar jitressa quddiem il-Kummissarju tal-Ġustizzja. Il-multa dwar il-pussess se tvarja minn 75 għal 125 euro. Jekk il-persuna tinqabad tat-tieni darba pussess ta' droga, titressa quddiem il-Bord tar-Riabilitazzjoni ta' min wettaq reati ta' droga. Dan bilan li tingħata assistenza fir-riabilitazzjoni mid-droga. Min-naħa l-oħra dawk li fil-pussess tagħhom ikollhom ammont akbar ta' droga imma ma jkunx biżżejjed li jitressa quddiem il-qorti kriminali u ma jkollhomx reati pubbliċi oħra bħal serq jew vjolenza, ukoll se jingħataw iċ-ċans li jirriabilitaw ruhom. Jekk f'perjodu ta' 18-il xahar il-Bord jinforma lill-qorti li r-riabilitazzjoni kienet suċċess, il-qorti se tingħata dritt biex ma titfax il-persuna l-ħabs. Il-kultivazzjoni ta' pjanta tal-kannabis li tipproduċi kwantità żgħira l-użu personali mhux se jibqa' soġġett għal perjodu ta' priġunerija. Dan l-att tal-liġi mhux se jkun qed japplika għal persuni li jbigħu drogi qrib skejjel, klabs ta' żgħażagħ fil-faċilità korrettiva ta' Kordin u dawk li jbigħu drogi lil minuri. Il-Ministru Owen Bonici fisser kif l-abbozz huwa nfassal fuq konsultazzjoni pubblika li damet għaddejja xarejn. Nagħtu opportunità lil min huwa verament vittma ġenwina ta' droga illi tingħata t-tieni ċans f'ħajjitha. Issa dinna ma ftaħniex b'mod illi indaħlu l-abbuż, aħna ridna nżommu rigorożità u serjetà fejn tidħol l-ordni pubblika. Permezz ta' din il-liġi se twaqqaf Asset Recovery Bureau li se jkollu l-rwol li l-fondi li jkunu ġew minn attività kriminali jintużaw għall affarijiet soċjali.